Xi qabel kont ħalli Pastijiet u l-pockets u l-kodba u l-lunch. Inta fl-bdejna. Ux bdejna, ħares bdejna, baqa lafti toħra biex tibda l-iskola, santa mill Mux għall-iskola t-najt għal-program, jek taraw xaġa interessanti, ibbatulna. Isma, fil-kas li badu li xej, għaxan da xie namel bl-iskola. Nina kif instressjat. Snajdlek, inti ma tafx issa, barra il-tifel, issa il-tifla u koll ma diċ tilab titamil l-kodba u l-affarijiet. Su stress kbir, u Stress ħafna fuq ġenituri. Tlob, forsi jagħmlu bħalma jagħmlu l-Ingilterra. X'ħajamlu l-Ingilterra? Għax l-Ingilterra realizzaw li peress jisom fis-sajf fil-ġenituri ikollhom it-tfal, huwa diffiċli biex japprofittaw mill-holidays li jkunu off-peak prices, fimt? Allura ddeċidew li ħajċaqilqu il-vaganzi tas-sajf ħajħdu ftit minnhom f'Mejju u ftit minnhom f'Ottubru. Tannek. Għanek għax. Għax inti l-off-peak. Taħjab, kif it-tfal ma jkollhomx ikunu bil-werqa, bil-lejf, kibla, ħajċaqel u kol meta n-nies ħibdu jisifru xkollhom it-tfal magħhom, allura l-off-peak jiġu mhux off-peak, u allura dik għamlu għalxej, allura jerġib dal-istress, jerġib tas-sajf, jerġib ħafna affarijiet, allura ħajġu għal darbtej l-off-peak u ma nafx kif ħanaqbas. Ħalli, isma' taf min qed jipprova jgħix iktar? Min? Il-fażi. Fas! Fazi kif tijom, fazi tijom! Smart li għed t-prova teħx iktar jien, fas. Skot, tattaxa mux għet najdu l-omek ta' immiju għet niprofa neħx iktar, faz. Sawa, xed tamel eżatt? Xet namel? Għamil t-testu, x'tamel? X'testu? Ta' dak, ta' Jane. Jane? U għaw dak li għandu kullħat ta' Jane. Jeans. James, James. ma tal-James, għamilt dak, għad għost fas, mort lipstar, fas. Lipstar, U kiet ta' bejba ta' samfazi. Sa' kem dawret wicċa biex iġib dik il-kurda biex tamillek ta' d-dem, kont nżajt l-arwin ħota. Il-bes minn għam fazi għajt li mandek xalfega. Minti jek ta' batu tinżalom. Jena ninżalom dejjem forsi, ċans ċiġi, ġieli ġrat la fazi għalli kompri, ejja, insomma, xie rizulta mit-test tal-ġins, ejja. Letni xieħ fazi. Kelli bżon ta' il-test, jinkont nejdlek mill-lowel. Bis, dak il-flok li għandek fuq, taf kemm ilu għandek, kemm inni nafek. Għajja, daddu ġdid, ġiġ li l-kol ma konstrajtu, t-nej. Appuntu, aħna qlibna l-euro, taf. U kemmelna qlibna Nara, insomma, taf li għetti xie u issa xed tagħmel. Nħu għalija. Kif għalik? Għantajdek ċajta, xinu, jew xini, ħalli mantek xkien faċli. Dik il-ħagġa tal-fasi li dejjem tiela u qatt ma tinżel. Ejja vera pastas u ħamallu li tajt daw l-affarijiet waqt ċowter ma nifilħekx. Fizmin kont ngħid id-dowda fas, illum iż-żmien dejjem tiela u qatt ma tinżel tejhom fasi tejhom pastas. Ma kienx qed ikun pastas, ta' Tara xu ma jafx ikun pastas. Pastas da li ġej, aħna naħflu professjonisti f'dan il-programm. U li jmiss huwa Captain Jack Morgan. Hi Jack! Valent, how are you, Daniel, all right? All right. Ajma, kull darba ta' sħadni, kull darba ta' sħadni. Mux hekk jismek. Yes, Jack Morgan. Isma, kurzita, il-petrol għall-aeroplan, min jikalkulah? Jienu tal-petrol, Imma kif taħdem il-bicċa? Jiġi, wieħed bil-bawzer għaw, nawrox mit-tieqa, najdlum li. Bħal karozza. Eżatt. Imma kemm titfalu bħala hekk, bħala liters jew gallons ma nafx kif tagħmlu? Jiena naħdem ma' dil-kumpanija sewa. Illi allura essaċ niġi nitnejjek kemm dan ngħidlu dejjem imliha u x-xorta mhux qed inħallas. Ma hekk ma jiġix tqil iż-żejjed l-ajruplan hekk timlih iż-żejjed. Taħseb? ċert. Ara, jien li naf skur li you should have enough petrol għaw aviation fuel għax aħna jek netkelmu fuq to go to a destination. Jek għala l-ek xaħġa tmur f'destination oħra. Fimt. Kif taħdem? Fimt. U eżempju l-lum fej sejjer. Illum, let me check on my notebook. L-lum bomba, l-lum għal-Madrid. No worries, l-lum. Għaliex? No stank imur, no Madridien. Għaliex? Għax Madrid, dej Madrid, għax Madrid. Good night. This is your captain speaking. This is Shooter and I'll see you tomorrow. Bye.